modellar il-wara kwinti min jafxar il-perfezzjoni ma teżistix illużjoni tmelinix ħafna make-up u ippużar f'ritrattu stampi kollox xar nerġa' ntenni għal darba tnejn għax ġismek tmaqdar għalfejn ħabib mhux kull bajle mudell temmix biss dak li tara b'għajnejk kull xogħol li tażeb trid taħdem ixxammar il-kmiem għas-suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem. Kemmu sabiħ lilek nifsek tħobb min ħajtek tasal biex twarrab kull intopp issa żmien li tqum fuq saqajk ħalli l-passat warajk ħabib mhux kull bajle mudell temmix biss dak li tara b'għajnejk f'kull xogħol li tażel trid taħdem ixxammar il-kmiem għas-suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem il-kontroll hu f'idejk it-tama int żomm f'għajnejk kull naf ħassibni ħdejk kull kurrent jiġbidni ħabib mhux kull bajle mhux kull bajle mudell hemm minni ħabib f'kull xogħol li tażel trid taħdem ixxammar il-kmiem għas-suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem mhux kull bajle temmix biss dak li tara b'għajnejk mhux kull bajle mudell moħħok żomm dan il-kliem dejjem xammar il-kmiem għas-suċċess f'dak ħarbis mhux kull ma lequ dejjem. Grazzi. Proset il-Michela